Forsi ilu 25 jew 30 sena ilu li bdejna nitkellmu dwar l-awtiżmu, dwar il-persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu, ħafna drabi nassoċjaw l-awtiżmu mas-subien iktar milli mal-bniet, però dejjem fil-kuntest tat-tfal. Illum qegħdin nindunaw li għandna madwarna adulti li minn tfal kibru mingħajr dijanjosi ta' awtiżmu meta saru adulti toħorġilhom dijanjosi minħabba affarijiet li jinnutaw huma forsi jinnutaw in-nies ta' madwarhom, toħroġ dijanjosi li huma wkoll persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Ir-raġunijiet għalfejn id-dijanjosi toħroġ tard jista' jkun li huma ħafna, jista' jkun li kien hemm żmien meta forsi ma konniex nafu daqstant affarijiet dwar l-awtiżmu, forsi kien hemm huma stess li kienu jippruvaw jikkonformaw mas-soċjetà ta' madwarhom u bil-mod il-mod daw is-sintomi kienu jaħbuhom. Illum se niltaqgħu ras imb'ras ma' Andrew Zammit Manduka illi sar jaf illi huwa fuq l-ispettru tal-awtiżmu meta kellu 36 sena. Andrew, grazzi tal-li ġejt il-programm. Grazzi ħafna tal-li l-qajt miegħek. Xtaqt nisma' l-istorja tiegħek fuq l-ispettru tal-awtiżmu ta' 36 sena qed ngħidu, però minn dejjem kont tħossok differenti. Minn dejjem kien hemm dak il-feeling. Minn dejjem kien hemm dak il-feeling imma fl-istess ħin kont ninjorah. X'kien il-feeling? Il-feeling kien illi jien hemm xi ħaġa ġo fija jista' jkun ma nafx ġo moħħi, bad xi ħaġa ġo fija li it makes me feel different minn ħadd ieħor. U x'kienu dawn id-differenzi? Kienu pereżempju il-mod kif forsi nikkomunika il-fatt li mhux dejjem kont nifhem ċertu affarijiet mhux kienu qed jgħidu n-nies. Illum il-ġurnata ninduna illi pereżempju kienu jkun hemm drabi fejn kienu jaqbdu miegħi l-iskola, naf li qed jaqbdu miegħi, imma minix qed nifhem għala qed jaqbdu miegħi u iktar qed intihom il-għala biex jaqbdu miegħi. Għax dak iż-żmien rrid niġi aċċettat. Għax kont inħoss indifferenti. So yes. Sensittività għal ċertu sitwazzjonijiet, kif kont? Kellek daw il- Iwa. Minn din hija xi ħaġa li bdiet mill-iskola kull meta pereżempju morna ħaduna biex nieħdu biex ngħinu pereżempju. Biex ngħinu kienu ħaduna darbtej biex ngħinu fi skejjel ta' tfal li huma li għandhom diżabilitajiet ma jistgħux jitkellmu, ma jistgħux jiċċaqalqu qegħdin f'wheelchairs. Immorru ngħinuhom kont qisni kważi nħossni qisni nikkonnettja magħhom il dawn nies, kont inħoss l-uġigħ tagħhom, kont inħoss illi jiena kelli nkun hemm biex ngħinhom. Sensittività f'dak li għandu x'jaqsam ma' dawn l-ħsejjes? Iwa, meta kont l-iskola pereżempju, ħaġa li niftakar hija jiena kien idejjaqni ħafna kien ikollna dak il-fan l-antik illi tek ħafna. Is-ceiling illi ġifieri kien li pereżempju weġġa' li widnejja, imma kont inħossni stramp li mmur għand it-teacher u ngħidilha isma' jimporta inniżlu imbaxxu l-fan għax qed iweġġa' li widnejja għax ħsibt li hija xi ħaġa jiena biss qed inħoss allura jew forsi ħatajdli she's going to dismiss it jew xi ħaġa u allura ma tistaqsix. Fl-ambjent soċjali kif kont? Fil-żożija wkoll pereżempju. Fl-ambjent soċjali dejjem kont nipprova nagħmel ħbieb. Kellek ħbieb? Dejjem kelli ħbieb imma very sporadic. Is-soltu kienu jkunu dawk in-nies illi huma stess forsi ma kinux dawk in-nies popolari li forsi kellhom ċertu habits diversi, ċertu likings diversi, pereżempju niftakar partikolari illi domna ħbieb għal tul ta' żmien konna ħobbu nilagħbu ħafna l-video games flimkien. U konna nintilfu fil-video games u nintilfu fil-films u affarijiet hekk. Imma le, ġifieri ħbieb li kelli anke nikber kienu iktar so to speak il-kuġini pereżempju jew ħuti u qas ħbieb ġifieri forced to play together.
kien hemm pereżempju niftakar kuġina partikolari għandna l-istess età, illum il-ġurnata wkoll skoprit li għandha l-istess għandha l-awtiżmu bħal mandin, illi konna pereżempju naqblu morra ħafna tajjeb flimkien. Il-ġenituri tiegħek qatt innutaw xi ħaġa meta kont żgħirek, ħadu kan xi professjonista biex jiċċekkjaw jew kien ma kienx iż-żmien li dawn l-affarijiet isiru? Ommi meta kellha 3 snin kellha feeling. Meta inti kellek Xi ħaġa meta kelli 3 snin. U kienet ħaditni iwa għand psikoloġista tat-tfal illi qed ngħidu 30 sen ilu, ġifieri bħalma semmejt int qabel. Awareness u knowledge dak iż-żmien forsi ma kienx hawn ħafna. Imma ħassit xi ħaġa u kienet marret ħaditni għand is-psikoloġista u dis-psikoloġista qaltilha isma' jien iktar naħseb li l-problema hija bik għax m'intix qed tħallih jagħmel l-affarijiet li jrid jagħmel. U minn hemm ommi għejsa għalqet ħalqa. Meta kont teenager mort reġgħu pruvaw ħaduni għand psikoloġista oħra u psikjatra u l-istess. Psikjatra illi l-ewwel psikjatra sabu li għandi l-ADHD li huwa kelli skor vera kbir sħal punt li meta ħares lej l-iskor għalli li ma nara pazjent bħalek żmien twil. Ma konċ konvint da psikjatra, mort biddilt u mort rajt psikjatra oħra illi għamel iktar in-depth testing fej għamel daqxej testing fuq multiple personality disorder, traumas, affaritek, unduna illi le, l-affarijiet li qed insofri minnhom ma kienux they would not join the dots għal multiple personality disorder, ma kienu sintomi tal-autizmu għal le, inti qiegħed fuq l-ispettru. U issa hemm bżonn illi nagħmlu iktar testing biex nifhmu eżattament fej fuq l-ispettru. Kif ħatta di li qiegħed fuq l-ispettru tal-autizmu? Fl-aħħar mill-aħħar tkun 36 sena minn ħajtek ma tkunx taf qiegħed fuq l-ispettru tal-autizmu, ma fl-aħħar mill-aħħar huwa inti il-persuna hija inti. Infatti, nammetti, il-feelings kienu tnej. Il-feelings kienu about time. Li taf, ġifieri? Li xi ħadd tani diagnosi li tagħmel sens. Imma fl-istess ħin ejsek kellek puzzle u naqdet. U fl-aħħar tara picture sħiħa ċara u qed tifhem. Kif għenitek? Għenek il-fatt li taf li issa qiegħed fuq l-ispettru tal-autizmu? Iwa, għeni għax irnexxieli nitteklja ħafna affarijiet, jiġifieri fejn kont nispiċċa sitwazzjonijiet fej pereżempju kont noħroġ u nħossni stressjat għax hemm wisq storbju, hemm wisq karozzi pereżempju qed idoqqu l-ħornijiet. Jew hemm xi krejn għaddej u qed nisimgħu għejsu literalment hemm disco ġew id-nejja. Illum il-ġurnata nilbes il-headphones, nilbes ċertu headphones li wkoll jibblukkaw, mhux jibblukkaw sorry, imma ibaxxu s-sound ħalli xorta nkun nista' nisma' f'ċertu sitwazzjonijiet u mhux ninjora persuna kompletament. Għax is-soċjetà għadha mhix nistgħu ngħidu hekk għadha ma tifhimx 100% l-awtiżmu u n-nies bl-awtiżmu kif jirreaġixxu f'ċertu sitwazzjonijiet. Imma ġifieri jirnexxieli jew pereżempju qed nieħu ċertu mediċina li lili tgħinni. Kieku kont taf qabel li inti qiegħed fuq l-ispettru tal-awtiżmu, kif taħseb li kienet tgħinek? Fir-relazzjonijiet, pereżempju, fil-qasam soċjali, forsi fuq ix-xogħol. Kienet tgħinni f'ħafna affarijiet, jiġifieri nibdew mill-iskola fej jinrid nistudja mediċina u l-ġenituri qaluli li ma jaqbillix nieħu l-mediċina għax m'iniex wieħed li nistudja l-aħjar li nieħu l-accounts u l-economics.
Fil-verità l-accounts economics fallejtu. Ma ħmiltomx. F'relazzjonijiet, jiena Ma jfissirx li għax kun fuq l-ispettru tal-awtiżmu minn tista' tasal biex tkun tabib. Le, ġifiri, anzi, jien tant kelli hyperfocus, illum il-ġurnata nifhem li tant kelli hyperfocus illi wis probabbli kieku jiena studjajt il-mediċina, tant kienet toġobni illi kien jirnexxieli even beat l-ADHD u nikkonċentra u nistudja u x'ismu ġifiri niġwa relazzjonijiet. Relazzjonijiet maħbib, per eżempju, ma nifhimx jekk dawn nies verament qed jippruvaw ikunu sħabi jew just x'ismu. Ma tifhimx is-sitwazzjoni u l-komunikazzjoni li tkun għaddejja fi grupp ta' ħbieb bażikament. Jew fi grupp ta' persuni. Relazzjonijiet serji ġifieri illi dejjem nispiċċa imweġġa u minix qed nifhem pereżempju għaliex spiċċat ir-relazzjoni. Infatti kienet parti mir-raġuni fejn jiena ddeċidejt isma' jiena dak spiċċat relazzjoni serja oħra, relazzjoni fejn ħassejtni vera differenti qatt ma ħassejt dat tip ta' feelings ma' ħadd ieħor ma stajtx nifhem u għadni sal-ġurnata tal-lum ma nistax nifhem għaliex ir-relazzjoni spiċċat u kienet il-push biex jiena nifhem daqsxejn għaliex kienu qed jiġru dawn l-affarijiet, għaliex inkun qiegħed f'ċertu post ma' xi ħadd li qiegħed relazzjoni magħhom, ġifieri taf li dil-bniedem ma tħobbok. U inti qed tħossok ansjuż u anke ma' dil-persuna qed tipo tirrabja mingħajr ma trid tirrabja ma' dil-persuna, ġifieri inti ma tridx tirrabja. Hija just il-fatt illi tant tiġi overwhelmed illi it's fight or flight u r-rabja kienet l-ewwel ħaġa li kienet toħroġ pereżempju. Il-futur, Andrew, inti x'inti tagħmel bħalissa? Milli qed inħoss u milli qed nifhem qed tipprova twassal dan il-messaġġ li jisma' huwa tajjeb illi jkollok anki minkejja li inti adult, huwa tajjeb li jkollok dijanjosi biex tkun taf fejn qiegħed. Però l-futur lilek x'inti tipprova tagħmel? Yes. Bażikament għadni kif biddilt xogħol, krejajt xogħol again aħna t-tip ta' nies illi nistgħu we can easily think outside the box, naraw ċertu sitwazzjoni fej forsi pereżempju għandhom bżonn għajnuna n-nies u hekk għamilt bħalissa qed naħdem fuq proġett fejn ġbart qed niġbor ċertu NGOs li jaħdmu fis-settur ta' mental health u fis-settur ta' neurodiversity u qegħdin niddiskutu biex nimplementaw ċertu certification li jistgħu jimplementaw il-kumpaniji biex juru li huma iktar jaċċettaw nies bħali ġifieri li għandhom l-awtiżmu, li għandhom l-ADHD, dyslexia, whatever, li huma neurodivergent, ġifieri daw forsi jbidlu daqsxejn il-policies, jbidlu daqsxejn il-mod kif jagħmlu l-interviewing process, per eżempju, it is not just about billi tbaxxi daqsxejn id-dawl jew ħallejt bniedem ma jaħdem id-dawl, ma we need to go that step further. U l-uniku mod kif we're going to go that step further illi billi nifmu dawn in-nies fejn qed ibagħtu x-xogħol ħalli il-framework isir minn dawn in-nies. Illum il-ġurnata I am a neurodiversity consultant and inclusion specialist bittir f'moħħi illi inkomplu nippuxjaw fis-soċjetà ġifieri wasalna illi inclusion għall-awtismu mat-tfal fl-iskejjel qegħdin tajjeb, le, qegħdin nimxu quddiem. Meta niġu għall-awtiżmu għall-adulti, unfortunately, m'hemmx biżejjed awareness. U allura that is what exactly qed nipprova nagħmel ġifieri l-futur illi nisbħali jiġu iktar aċċettati fid-dinja tax-xogħol. Għaliex għandna ħafna
x'nofru. Ġifieri barra illi għandna ċertu deficits illi sfortunatament jitfawna ġieli lura f'ċertu affarijiet, ikun hemm ċertu istanzi fej id-deficit tagħna u di importanti ngħidha, id-deficit tagħna tista' tkun ħaġa li tista' tgħin. Jiġifieri li titfani fuq proġett illi qed nieħu pjaċir, bniedem forsi wara 8 sigħat ħajkun irid imur id-dar u jistrieħ, jinkapaċi nintafalek hemm an extra 8 hours u nispiċċalek ix-xogħol. Andrew Zabit Manduka, grazzi ħafna tal-li samt din l-esperjenza tiegħek. Nfakkarkom li l-programm Ras Imbras ikun magħkom it-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar fis-6 ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi.